Merħba lil persuna li ħan intervista issa fejn ħan itkellmu magħha rigward l-esperjenza tagħha u fil-fatt dina mi ħatlif Maxine Sofia Tartz. Nagħtu merħba fuq sibtek. Ħobb il-Madonna bil-fors. Dunajna poġġi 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 poġġi. Mela Maxine, ħan nitkellmu fuq suġġett differenti. Żgur illi kif rajt ukoll provajt inġibilkom għandi iktar minnhom ta' dawk illi anke fi żmien illi konna ħafna ħafna d-dar. Waqt hemm li tkunu d-dar xi segwu lilna. Imma ovvjament ukoll Maxine kienet waħda minn dawk ukoll li tagħmel il-programmi fuq il-Facebook u nistiċemplu ġifieri kont hawn sal ħafna nies u ħafna nies sar jafuk minn hemmhekk. Però inti twelit mara f'ġisem ta' raġel u fil-verità għajdi naqamet ta' konzajla kif kont ħossok hekk. Minn temp kien kont inħossni tifla. Anke l-iskola ġifieri ta' żgħira dejjem kont inkun irid noqgħod mal-bniet, il-abbittojs tal-bniet u qatt ma kont inħossni komda mas-subien. Is-subien dejjem kont narhom b'lenti differenti. Per eżempju, tressaq li xew ballun jew karozza għax qatt hemm kont nikbi jew ngħajjad. Tikbi tagħtu twerżaq u ejwa. Tiddivja ġifieri kont. Ejwa. U hekk kif affettwat il-familja li x'jiena dejjem nħobb nidħol naqra u nkun naf kalmin forsi jkun għaddej minn xi esperjenzi simili. Ifhem il-familja dejjem kelli s-sapport tagħhom. Għal-bidu l-mami kienet daqxej. Ek, mħabba kienet taf minn xiex ħanaħba twitċi u kif ħajreġiċu n-nis miħaj u daw l-affarijiet. Pero, meta tqajna miħak semmejt li l-aktar ħagġa li weġġatek kienet illi meta darba kontu ħdej il-poliklinik. Iva. X'kien ġara eżatt? Kien hemm mommok naf żgur? Dak kirrit ninżel għal-nebulizer jiena u nsilt insomma u da fis-sens kont diġà għamilt is-sex change u hekk. U l-ID cards dak iż-żmien ma rridux ibidlu ili. Tajjeb għamilt 6 snin l-ID cards kollox mibdulu u hekk u l-ID card ta' da raġel. Inżilt biex nagħmel nebulizer u x'intajthom l-ID card it-tobba u minn kien hemm kulħadd beda jgħaddi żmien u jitħaq. Xi rajt l-ommi hemmhekk bid-dama f'għajnejha. Ħassejt stallet kbir ġo qalbi, jiena mhux għalija x'jiena drajt bit-tajjir bullying u daw l-affarijiet minn tajja ta' żgħira, ma meta tara l-ġenituri hekk tħossom. Inti l-iktar dispjaċi għal-ommok. Ejwa. Kifet li kiena bit-tajjir u minn jgħaddi żmien u hekk drajthom daw l-affarijiet. Eħe, jina nibqa' ngħidha dement illi nibqa' nagħmel il-programmi dejjem se naqbes għal drittijiet. Ugwali għal kulħadd issa mhux għax inti LGBTIQ għax inti li kulħadd naqbes għal drittijiet ta' kulħadd. U fl-aħħar mill-aħħar illum nemmen dina forsi ġġat fitilu, però nimmaġina li s-sitwazzjoni nbidlet kif ħarsu lejk in-nies għalkemm kellek ukoll xi kummenti meta bdejt dawn it-tip ta' programmi fuq Facebook li kien hemm anke min jgħaddi kummenti li kunu dispreċattivi u anke kummenti negattivi ħafna lejk. Ħafna, ħafna. Anke ġifiri meta nkun għaddejja live. Ġifiri jitfaw it-tajjir, jitfaw il-botti. Apparti minn hekk imbagħad kien hemm ġifiri persuna li di ma nafx x'taħħa fajna jew hekk. Daħlet u qabdet tajjarni għax raġel u għax xortatni raġel u daw l-affarijiet. Mbagħad kienu tellgħu l-aħbar fuq sajt u hekk u kien hemm persuna oħra li qabdet tajjarni u daw l-affarijiet ukoll. Li hemm barra jien nixtieq ngħid kull min jew li jdu kulħadd għandu xi jixhom, jiġifieri ħadd m'għandu għalfejn jiġġudika l-ħadd, jew jgħajjar, jew jipponta subaħ għax ma tafx illum il-ġurnata ma tafx jista' jiġri jekk mhux it-tfal tiegħek, jekk mhux it-tfal ta' tfal. Dejjem hekk jiena nifhimha. U jiena nifhimha bħalek jien nemmen li kieku kulħadd jagħti kasti jew innifsu, kulħadd hekk li jara x'jagħmelu u ma jekk m'għandha l-ħadd naħseb ngħixu ħafna aktar soċjetà aħjar. Imma dejjem kien hemm dawn l-erba' ta'.
namlu għaċara. Għan komplu, ċemmek għet naraw ukoll, propju The Guardian UK, li dinja għadha mill-iktar gazzetti u online portals famużi fid-dinja u fil-fatt għamlu l-ek ukoll intervista. Ejba. X'kienet? Dak, kienu kontattjawni tru l-internet u saqsuni jekk m'iniex interessata jagħmlu l-intervju. Kienu batuli infatti il-fotografer u hekk tagħhom ukoll. Imma kont weġibt l-affarijiet u għek kollha minn fuq it-telefon u tru email u għek. Taj, proset, għax intervista vera interessant, nitlubkom ukoll biex titlu tarawha. Żgur illi ma nistax ninsa lil Dana International, raġuni li nreferu għal Eurovision, ta' jibsa mjabnu design, illi dina kienet ħarġiż u għamlet xid dak iż-żmien u inti kontatt dak iż-żmien li tixtieq. Ejwa. Ta' żmien. Infatti, qed kemm ixejn kun bħala. Eh għan fakru minni, għan naraw silta minna. Jiskusim Sejes raklara Jes ktamim Vejes jamim kasim Uvama Sehi gula shala Lamalachim divahim perya Alavama divahim perya Hikula Mela, ħalli namlu deal lejn l-axħar istaħħar ma tijak sarjet realtà, sirt bħala l-dana. Eżatt. Mela, jdek ta' mill-li bicċa ta' dana fl-axħar. Ta' jieb namlu għa? Mill-qalb. Tel-qet? ħalli verament ħossok illi fl-axħar mill-axħar ġejt kifit. Mela, nitolbok ta' d-dimin emmek, ħatmur tilab il-loba tal-benna kif inti fit-toma ta' jieb, tijem. Mela, mur fej ġozma ħalli naraw, jirna xilekx tamel din l-loba. Mela, Maxin, nistidnek tilab il-loba tal-benna faċli ħafna. Għanna l-ewel wieħed hemmhekk tittajdilna l-ewel yogurt, it-toma il-flavor tiegħu. Tista' tippruvah. Ejja, korrekt, tista' tagħmilha. Mela, jew tal-ħawħ, jew tal-dulliħ, jew tal-frawli. Ħawħ. Tal-ħawħ, tajjeb, it-tieni wieħed. Mela. Żgħirek. Mela. Jew chocolate and nut, jew chocolate and raspberry, jew chocolate and banana. Chocolate and nuts. Tajjeb, tajjeb ħafna. U l-aħħar wieħed. Żgħira. Tajjeb ħafna. Tajjeb ma sejra. Mela, jew raspberry, jew strawberry, jew blueberry. Strawberry. Proset, il-baħtiret, t-tijem tajjeb ħafna, proset, il-baħtiret, roba tal-benna, prodotti tal-benna. Għamlu għaxħara li ħriġna u ma bdix tarom, għax kienu minn fuq, ġiri minn qed jarom id-dar, edin minn fuq. Mela, minn qed jarom id-dar, edin minn fuq, ġiri minn qed tara, u ovvjament ma minnix blindfold. Proset, nħobbu nkunu preċizi. Grazzi. Grazzi, tista' mur podġi fil-sejra. Ma nimek, sħan komplejn kelmja, għalix, jekk najdlek Adrian il-Bebbuxu, Daw għet mill-vloggers illi zgur ta' fuq illi jekk għallertu kollu kon opportunità li l-taqaw mi għaw għet mill-vloggers popolari illi għanajtek ikun għet jgħamil u kol programmi fuq Facebook. U li l-ek iċempillek? Iva, kważi f'kull program. Kull program iċempilla. U ġili u kol jgħot jgħabat maħħa, ma ovvijament. Feng bir ti għaj. Feng bir, jgħen raw silta minn, jgħen raw silta. Mela, hello, ma minn qed nitkellmu? Hello Adrian, Bebbuxu, all right? Hello Adrian! Kif inti? Jien all right, Alp, u inti? All right, all right. Xan il-għabu l-lum hi? Ejja, baqa l-ħal envelop, Dream. Zom, l-għal fil-fantax għaw stavju. Ixi, kun l-distenni għad il-ġurnata biex l-għab għara miħad. Ejwa? Ejwi. Tħob til-għab miħaj, Dream, ġifiri? Eh? Tħob til-għab miħaj?
għasmi għabi. Aj, ma kamentu kajlu. Was the sexy. Kif, Dream? Was the sexy, was the sexy. Thank you, Hafna, Dream. Mara. Allu, ja kollossew, inti kollossew. Sissa kollossew, inti. Alright, alright. Kif dejtuk mini? Illuma xillejla għanna jem xaħġa tal-Eurovision. Allura tħalzat issa? Eh, mi jo, jen lejla. Jem xaħġa, jemlu xaħġa speċjali. Mela, ħanibda ngħidlek jgħidli jekkux vera u fals, Dream. Mela, Selin Dion, vera, kienet Grajt, uħi, ċemfillek, mela nsellu għalim rawnek ukoll. Mela, ħankomplu għaddejjien u fil-fatt. Ekku, għanna il-mistoqsija minnant Natalja. Kull operazzjoni fija il-proċess tagħha biex tirkupra. Kemm domt biex irkuprajt meta għamilt l-operazzjoni ta' sex change? Mela, domt kważi sentej. Jiena sex change ma fi sens ma marriġ daqshekk tajjeb miegħi. Kont ħalt 30 f'koma. Mbagħad baqgħu ġejni komplikazzjonijiet u kont ninżel nitla, ninżel nitla. U domt isu sentej. Sentej sħaħ biex ġejt it-tajmen. Infatti għamilt 30 f'koma u rajt id-dawl tal-mod. It-tenil, dik li jgħidu t-tenil. Ok, mela jina ħajkollina laqgħu hawnhekk, ma semmejtlek x'għandek il-klipu, x'għandek? Ejju, ejju, għandi bnej samojiet. Blank u Snowy. Aħna fatt grazzi għal Borġ Cardona, għanna regali għal-jom, right? Biex ovvjament it-tjom minnaħa ta' Borġ Cardona, minnaħa ta' sebtek, ovvjament għal-pezz tijak, għanna ħobu ħafna l-pezz, u grazzi u koll l-sponsors kolla li għet jatuna l-regali. Ħani tolbok, t-mur tuħu ċentru, ħalli kif tam l-inna għaddi ħat għaddu għaddu l-kamera portaċ, ħalli kif u għedna l-telespettaturi, ovvjament li dejjem xtaqt li tkun dana, f'dak iż-żmien, issa wasalt fija. Nixtiequ nirringrazzjaw lil Kort FM għal-ħwejjeġ, Bata Azraben, Antonio's Barber Shop, il-barbier uffiċjali, Galvanized Nutrition, Ocean Beauty Spa and Academy għall-irtof kollu, Roseberry, Chic.